Wasalna tiġà fit-tielet episodju tal-programm Etimoloġija. Il-programm li matulu ftit qegħdin nifhmu kemm l-istorja tal-kelma hija wkoll l-istorja tal-bniedem, jew aħjar fil-Kastana l-istorja tal-Maltin. Fil-fatt dan huwa lan wara dan il-programm. Jiġifieri li nifhmu l-etimoloġija wara kliem interessanti fil-Malti fejn mhux biss qed inħarsu lejn id-definizzjoni tiegħu imma anke nitlu aktar fil-fond u nfittxu l-istorja warajha. Qed naraw kif it-tifsir żviluppa ma' żmien anke għax il-lingwa hija ħajja. Se naraw kliem li telaq minn tifsira u lillum ifisser totalment l-oppost. Din il-ġimgħa għandna żewġ kelmiet jew aħjar idjomi u espressjonijiet li huma interessanti immens. Nużawhom kontinwament u ta' spiss imma żgur li ħadd ma jaf xi jfissru verament. Imma x'inhuma dawn iż-żewġ espressjonijiet? Tlaqna biex naraw flimkien. Ġieli f'sitwazzjoni forsi anke ta' rabja meta xi ħadd jistaqsik xi ħaġa u inti twieġbu u jinxala bibi, jiġifieri x'impurtani. Nużawha ħafna anke meta nirreferu għal xi ħadd li ma jkun jimpurtah minn xejn jew inkella li jiġi jaqgħu jqum minn kollox. Dak għal bibu ngħidu, forsi tinstema' xi ftit jew wisq vulgari anke jekk juża kulħadd u spiss, ngħidwa kif inhi, mhux se nużawha f'xi laqgħa formali ma' xi ministru, imma hija parti mill-lingwa tal-poplu li tintuża fid-diskursati li jkollna ta' kuljum. Madankollu, anke jekk tinstema' hekk, l-etimoloġija tagħha hija waħda reliġjuża. It-tifsira tagħha fil-fatt insibuha fl-Iżlam. Tantu hekk li din l-espressjoni Iżlamika għadha tintuża sal-lum il-ġurnata u s-sens tagħha huwa wieħed tajjeb jew pożittiv, għal kuntrarju għat-tifsira tagħha illum fil-Malti. Fil-fatt, għal biebu fl-Iżlam tfisser fuq biebu. Imma bib min? Il-bib ta' Alla. Fit-tradizzjoni Iżlamika tintuża biex tirreferi għal xi ħadd li jiddependi fuq il-providenza ta' Alla. Xi ħadd li jinsab fuq il-bib ta' Alla qiegħed jiddependi mill-providenza ta' Alla. Mela hawn qed naraw kif it-tifsira ta' din l-espressjoni bdiet minn xi ħaġa li hija nobbli ħafna, xi ħadd li minkejja ċ-ċirkustanzi tal-ħajja ma jaqtax qalbu u jibqa' jiddependi mill-providenza għax jekk jinfetaħ il-bib ta' Alla se jfisser xita ta' grazzi. Imma il-Malti ma waqafx hemm, fi żmien li nqata' kompletament mill-Iżlam u l-kultura Arbija, il-Malti kompla jiżviluppa t-tifsira tagħha. X'jiġri jekk tispiċċa tiddependi biss fuq il-providenza ta' Alla? Tispiċċa la taħdem, la tirsisti u lanqas ma jimpurtak minn xejn. Bil-Malti nistgħu ngħidu tistenna l-bajta ta' fħallek. Jew aħjar minn hekk, tispiċċa għal bibek. Fil-fatt kienu il-Maltin li ma' żmien żiedu għal bibi, għal bibek, għal bibna u aktar. Oriġinarjament il-bib huwa wieħed, il-bib ta' Alla. Fi kliem sempliċi kien il-Malti li żviluppa il-bib ta' minnu. Fil-lingwistika dak li rajna jseħħaw insejħulu lessikalizzazzjoni. Għal bibu tuħu tifsira lessikali differenti minn kif telqet. Minn xi ħadd li jafda falla, kif għadha tintuża llum fl-Iżlam u fl-Arbi, għal xi ħadd li ma jimpurtah assolutament minn xejn. Iżda dwar dan se nħallu jispjegalna aħjar lill-Professur Martin Zammit. Għala biebu li l-lum kważi titqies mhux vulgari, ma lingwa tal-poplu li forsi mhux ħammur f'laqgħa formali u se nuża bħala espressjoni ta' finti jekk qiegħed għal-laqgħa formali ma' ministru mal-president, forsi mhux ħanuża mhux se ngħid sieħbi għala biebu li se ngħid forsi sieħbi ma jimpurtaħ minn xejn. Jew jien ma jimpurtani, ma mhux se ngħid fil-livell formali, però għalkemm tinstema' informali ħafna, mhux vulgari żgur. Ma naħsibx li vulgari għala biebu, però hija tanti hija sabiħa fl-Islam u hija espressjoni Iżlamika misilma ta' meta sa nofs is-seklu 13 il-Maltin ħafna minnhom kienu misilmin. Dara hemm il-fatti storiċi m'hemmx għalfejn noqogħdu niddibattu ġifieri. U propju hija espressjoni fl-Islam biebu hija referenza għal bib Alla. Mela, Alla bib Alla. Tfisser fuq bib Alla, fuq l-adba ta' Alla. Mela, xi jfissru b'dan il-misilmin? Illi jiena ngħidlek ara jiena
m'għandix solt fuqi taf kif qed ngħaddi jien qed ngħaddi għala bab Allah, fuq bieb Alla. Li tfisser qed niddependi mill-providenza ta' Alla li hija espressjoni tan sabiħa. Mill-providenza ta' Alla. Issa dik kien il-bidu tal-espressjoni, il-Malti fil-intelligenza tiegħu adatta dil-espressjoni, forsi fil-bidu hekk kien jifhimha wkoll, imma ma' żmien mal-mijiet ta' snin. Sar jifhem biha. It-tali għala biebu, fis-sens fil-bidu setat kienet miskin it-tali huwa povru u qed jiddependi mill-providenza tal-Alla u forsi x'jistgħu jagħtuh in-nies. Imma mbagħad ma' żmien żviluppat iktar l-espressjoni kif jiġri f'kull lingwa illi minn bniedem fil-bżonn tal-providenza tal-Alla ġiet tfisser bniedem illi ma tantx ħabber rasu għall-lejxin tiegħu, ma tantx ħabber rasu li jaħdem, ma tantx ħabber rasu għaddej għala biebu isu ma jimpurtaħ minn xejn. U s-sabiħa tagħha li fejn fl-Islam biebu huwa biss bieb Alla, aħna ġibniha għala bibi, għala bibek, għala biebu, għala bieba, għala biebna. Bħal fil-każ ta' għala biebu, il-kelma li se nitkellmu dwarha issa wkoll nużawha ta' kuljum fil-ħajja tagħna. Iżda anke hawn għalkemm nafu fejn għandha tintuża, ftit huma dawk li forsi jifhmu eżattament minn fejn ġejja din il-kelma jew inkella kif żviluppat għat-tifsira li għandha llum. L-espressjoni li jmiss hija biambo. Kulħadd jaf xi tfisser u nafu fejn għandna nużawha. Donnu qam bil-biambo llum ngħidu għal xi ħadd li jkun qam bin-nervi jew inkella ma jkollux ftit kliem. Ġaralek jaqgħu bil-biambo inwieġbu lil xi ħadd li jaħtafna. Nużawha l-ħin kollu. Imma ċerti li kieku kellna ninżlu fit-toroq u nistaqsu lin-nies xi tfisser biambo, l-aktar tweġibiet li se jkollna huma xi ħadd bin-nervi, xi ħadd bidwejja, buri, monotonija jew inkella xi ħadd supperf. Ma nagħtuhomx tort. Fil-Malti illum il-ġurnata hekk tfisser xi ħadd li jkollu burdata ħażina. Ngħiduha kif inhi, minn xi darba jew oħra ma jqumx bil-biambo. Madankollu kieku wieħed kellu jifli sew it-tifsira ta' din il-kelma, jista' jidħol aktar fil-fond tagħha u jirrealizza li din tirreferi għal strument mużikali żgħir ħafna li ma tridx wisq erf biex iddoqqu. Imma kif daħlet fil-Malti, diffiċli ngħidu, dan l-istrument huwa popolari ħafna fi Sqallija, imma għal kuntrarju ta' espressjonijiet oħra, inkluż l-espressjoni Beati Pawli li rajna l-ġimgħa li għaddiet, ma nistgħux ngħidu b'ċertezza li ġejja mill-Isqalli. Fil-fatt l-Isqallin jirreferu għal dan l-istrument bħala skaċċa pensieri. Dan l-istrument jindaq differenti ħafna minn strumenti oħra. Bażikament, jinżamm ma' xuftejn u b'seba' minnhom jintafas il-fil di ferru li jkun imwaħħal mal-qaws ċkejken tal-metall. Il-ħoss tiegħu huwa wieħed monotonu ħafna. Nisimgħuh. Smajtuh? Ħoss monotonux, mhux tab xejn li biambo nużaw għal xi ħadd li jkollu idwejjaq. Anke jekk l-Isqallin ma jirreferux għalih bħala biambo, fi Spanja, il-Portugal u anke l-Brażil jirreferu għalih bħala birimbaw jew birimbaw, anke jekk l-istrument huwa xi ftit differenti fil-forma imma mhux fil-ħoss. X'aktarx illi l-Malti minn hemmhekk ħada. Iżda dwar dan se jgħidilna aktar Martin Morana. Il-biambo propjament hija dik li ngħidula skaċċa pensieri. Italjani jekk jgħidu l-Isqallin skaċċa pensieri. Li hija strument żgħir tal-ħadid li tagħmel bejn snienek u tibda ddoqqu, tibda sejb dak il-ħoss isu twang, tibda jagħmel dak il-ħoss. Dak hija l-biambo, però Taljani ma jgħidulux biambo. Taljani jgħidu skaċċa pensieri. Meta ngħidu hekk on bil-biambo, ifisser li inti qatt titkellem. Odu, mod li dija n-nies, mod isu qed jaqret, mod li humming iżjed milli qed titkellem vuċi ċara. Isek falli kieku għandek xi ħaġa qed iddejjek u bija qed iddejjaq li ħadd ieħor. Allura ngħidu donnu qam bil-biambo.
Imma l-Biambo nerġa' ngħid mhix kelma li ġejja minn Sqalija, ma ġejja minn Spanja u mill-Portugal. U dak ukoll kien strument, però kien strument differenti mill-Biambo li nafu minn Sqalija li l-Ingliżi jgħidulu Jewish harp, li probabbilment mi Jewish harp xejn hija Jaw u mhux Jewish għax tħaddem il-ħalq u l-geddum. Jiġifieri ħaġa ġib l-oħra. U bid-daq tal-Biambo ġejna fit-tmiem it-tielet programm mis-sensiela Etimoloġija. Għal darb'oħra pruvajna nifhmu kliem li nużawh ta' kuljum biex meta illisnuh nifhmu wkoll minn fejn ġej u nitalmu napprezzaw aktar il-lingwa tagħna u l-istorja tagħha. Il-ġimgħa d-dieħla għandna aktar kliem interessanti għalikom. Sa dan it-tant, bħalma nistidinkom dejjem, inkomplu nożżu l-lingwa tagħna, nużawha u fuq kollox nifhmu dak li qed ngħidu, għax hekk biss nistgħu nindunaw kemm il-Malti huwa sabiħ. Saħħit!